Iċ-ċimiterju tat-Torok fil-Marsa jista' jiġi affettwat minn żvilupp ta' 3 sulari garaxxijiet ma' ġenbu. Il-Times of Malta tal-ħadd irrappurtat li ċ-ċimiterju militari tal-Ottomani jaf jitatta b'dan l-iżvilupp industrijali. Dan se jkun qed jinkludi 29 garax industrijali. F'kumenti li tal-perit Conrad Take li ħaħsieb iċ-ċimiterju f'dawn l-aħħar 10 snin sejjaħ dan l-iżvilupp bħala wieħed barbaru u qabbel dan l-isfreġju ma' dawk li wettqu l-ISIS fuq numru ta' monumenti fil-Lvant Nofsani. Huwa qal li ntilef kull rispett lejn il-wirt storiku ta' pajjiżna. Dan iċ-ċimiterju mhux l-ewwel darba li kien f'nofs kontroversja. 3 snin ilu fl-2016 kien hemm applikazzjoni lill-awtorità tal-ippjanar fejn kien propost li fabbrika li m'għadix tintuża fil-Marsa tinbidel f'pompa tal-petrol b'faċilità wkoll ta' karbox. Din il-fabbrika qiegħda biżwit iċ-ċimiterju tat-Torok. Kienu numru ta' NGOs fosthom din l-Art Ħelwa u Fondazzjoni Wirt Artna li tkellmu fuq l-impatt ħażin viżwalment negattiv fuq iċ-ċimiterju li jmur lura għall-1874. U ma qalu li minn barra li minħabba li qed tkun proposta pompa tal-petrol jista' jkun hemm ċertu emissjonijiet li jħallu impatt sever fuq l-istat ta' ċimiterju u l-istat ta' konservazzjoni ta' xogħol elaborat tal-ġebla fl-istess ċimiterju. Iċ-ċimiterju Musulman Tork huwa skedat bħala bini fi grad numru 1 u kien mibni wara talba li jagħmel is-Sultan Ottoman fi żjar li kien għamel f'Malta fl-1867.